Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qed jitkellem wieħed Fariżej stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu u qgħad bil-qiegħda. Imma il-Fariżew staġeb meta ra li qabel xejn ma nħasilx skont ir-riti ta' qabel l-ikel. U l-mulej qallu, u issa intom il-Fariżej, intom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra. Iżda minn ġewwa intom mimlija bis-serq u l-ħażen. Kemm intom bla moħħ. Min nagħmel in-naħa ta' barra m'għamilx ukoll in-naħa ta' ġewwa. Mela għatu karità minn dak li hemm ġewwa u taraw kif kollox ikunilkom nadif. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu biedna. Ġesu jagħtina riċetta sabiħa għal qalb safja. Mhux kwistjoni ta' kif nidru, mhux kwistjoni ta' x'jaħsbu fuqna n-nies. Dak kollu huwa li jidher minn barra. Imma huwa l-qalb, il-qalb li Alla jafa jara. Minnhom jgħid u missierkom li jara fil-moħbi jroddulkom hu. Għamlu għatu karità minn dak li hemm ġewwa, minn qalbek, u taraw kif kollox ikunilkom nadif. L-Iskrittura wkoll tgħid li l-imħabba, il-karità, l-għajnuna l-fqar, tagħti ħafna dnubiet. Min m'għandux dnubiet? Min m'għandu bżonn jitlob maħfra l-Alla? Fil-missierna 3 darbit kuljum il-Knisja titlob aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U l-karità hija waħda mill-mezzi sbieħ kif aħna nitolbu maħfra lill-Alla u naqilgħu il-maħfra ta' Alla. Mela ħafna dnubiet żgħar ċkejknin li aħna nikkommettu għax dajfin, għax bnedmin tad-demm u l-laħam, il-mulej jaħfirhomna u jħares lejn il-karità li ġejja minn ġewwa, mill-qalb. U taraw jgħid Ġesu kif kollox ikunilkom nadif. U allura ejjew nagħmlu kuraġġ imma fl-istess ħin nitolbuh il-grazzja li ma nħallux l-apparenzi fi Scicluna imma nħallu l-Alla jiġġudika li jaf jara il-qalb.